Il-kap tas-segretarjat tal-Prim Ministru Lorenz Gonzi, Edgar Kalja-Kurmi, f'kummenti mal-ġurnali qal li hu ma m'għamel xejn ħażin meta ċempel lill-Kummissarju tal-Pulizija dwar l-arrest ta' Missier Cyrus Sengerer. Iżda t-talba li Edgar Kalja-Kurmi għamel matul din it-telefonata ma kienx milquha mill-Kummissarju tal-Pulizija John Rizzo għaliex ħass li b'dak li talbu Edgar Kalja-Kurmi mill-Pulizija kien dieħel fil-politika. U jiena ħassejt li hemmhekk ħanaqbżu l-linja ħana tal-pulizija u ħanidħlu ferja politika u hemmhekk affarijiet. Dwar it-talba riżenja tiegħu li saret mill-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat, Edgar Kalja-Kurmi qal li ma jistax jifhem fuq liema bażi saret din it-talba. Sa dan it-tant dwar dan kollu esprima ruħu wkoll Cyrus Sengerer li jakkuża lil dawk li ħarġu d-dettalji taċ-ċitazzjoni li saret fil-konfront tiegħu li jridu jkissrulu ir-reputazzjoni. Cyrus Sengerer permezz tal-avukat tiegħu mistenni jippreżenta wkoll protest ġudizzjarju kontra l-Kummissarju tal-Pulizija u kontra l-Reġistratur tal-Qorti dwar il-fatt li d-dettalji ta' ċitazzjoni ħarġu qabel ma hu kien notifikat. Xavier Balzan, l-editur maniġerjali tal-Media Today f'kummenti lil One News qal li wieħed jistaqsi kif l-affarijiet ġraw b'daqshekk koinċidenza wara r-riżenja ta' Cyrus Sengerer mill-Partit Nazzjonalista. Il-fatt li diġrat tant viċin wara li Cyrus Sengerer ħad id-deċiżjoni taqbel jew ma taqbilx, ovvjament bħala ġurnalisti ħassejna l-bżonn li tista' tgħid namplifikawha di u ngħid ma dik koinċidenza iktar u iktar meta nafu li b'kull rispett lej Missier Cyrus Sengerer setgħu faċilment sabu żmien differenti. Dan il-każ, jgħid Xavier Balzan, iġelu jistaqsi x'qed jiġri wara l-kwinti. U dak li għamel Edgar Kalja-Kurmi iġielni nistaqsi jekk kienx hemm istanzi oħra fejn l-assistent personali tal-Prim Ministru li issa konferma li kien hemm dit-telefonata qatt tuża l-influenza tiegħu jew qatt tikkonversa mal-Kummissarju tal-Pulizija dwar każijiet oħra. Li naf fiċ-ċert mill-esperjenza personali tiegħi li Edgar Kalja-Kurmi kemm il-darba jipprova juża l-istampa u dan ngħidu fil-konfront tiegħi meta qatt kien hemm xi forma ta' komunikazzjoni biex jispinja kif jgħidu l-Ingliż stejjer li jistgħu iweġġaw jew ħanejdu hekk jitfgħu delli kraħ fuq ċerti individwi. Xavier Balzan semma l-każ ta' Harry Vassallo meta qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali spiċċa arrestat. Dakinhar jgħid Xavier Balzan Edgar Kalja-Kurmi pprova jagħtih l-istorja bilan li toħroġ fil-mezzi tax-xandir.